Il-qija komplet tisħon fil-Partit Nazzjonalista, hekk kif l-ex kap nazzjonalista Adrian Delia giddeb lil Bernard Grech u sostna li hu talab free vote bil-miktub lil kap dwar il-vot fil-liġi tal-IVF. Delia qal dan ma' sit Malta Today wara li ġie kkuntattjat tar-reazzjoni brabta ma' dak li qal Bernard Grech lill-istess sit il-ħadd filgħaxija. Quddiem numru ta' deputati nazzjonalisti li qabel ma jittieħed il-vot fil-Parlament għamluha pubblika li ma jaqblux mal-emendi fil-liġi tal-IVF, il-ħadd filgħaxija Bernard Grech sostna mal-Malta Today li ħadd mill-grupp parlamentari tiegħu ma kien talab għal vot ħieles fil-Parlament. B'reazzjoni għal dan il-Malta Today kkuntattjat lill-ex kap Adrian Delia u kien hawn li huwa kontrarja lil Bernard Grech meta sostna li mhux minnu li ħadd ma kien talab għal free vote. Fil-fatt Adrian Delia sostna li hu kiteb lill-kap sabiex jitolbu free vote. Dan apparti li l-Malta Today qalet li sorsi fih dan il-Partit Nazzjonalista kkonfermaw li hemm iżjed deputati nazzjonalisti li bagħtu email lil Bernard Grech u talbu vot ħieles. Dan l-aħħar żvilupp ikompli jikkonferma l-qasma li teżisti bejn il-fazzjonijiet fid-Dar Ċentrali u l-konfużjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq liġi li se tagħmel differenza għal bosta familji. Intant l-ex kap nazzjonalista Adrian Delia riafferma l-pożizzjoni tiegħu fuq Facebook u f'botta ċara lejn il-kap tiegħu stqar li hu mhux qiegħed fil-politika biex ibaxxi rasu jew biex isegwi imma biex juri t-triq.